Intom il-magna ta' dan il-partit u l-magna ta' dan il-pajis sostni dammart il-Prim Ministru Dr. Lidja Qabela waqt reli ta' żgħażagħ Laburisti it-tlieta fil-għaxija. Dr. Qabela tennit kif waqt din il-kampanja elettorali b'mod aktar dirett setgħu jiġu nnutati l-isfidi tan-nies u bekk l-importanza li gvern Laburista ġdid ikompli ikun viċin in-nies. Hija rimarkat ukoll il-ħidma sfiqa wkoll tal-Prim Ministru fl-aħħar xhur u snin ta' sfidi li affaċċja l-pajjiż għalhekk l-importanza li nhar is-26 ta' Marzu Dr. Robert Qabela ikun konfermat bħala Prim Ministru ta' Malta mill-ġdid. Dan sabiex il-Partit Laburista jwettaq il-pjan tiegħu ta' 1000 proposta li fost oħrajn se jolqtu l-itfal, il-qasam ambjentali, l-ekonomija, il-ħaddiema, il-familji u n-negozji. Intant il-President ta' żgħażagħ Laburisti Jorvin Buġeja sostna li l-Partit Laburista huwa l-partit li jemmen fiż-żgħażagħ u bekk id-dar naturali tagħhom. U għafakkar fil-proposti tal-Partit Laburista li jinċentivaw l-żgħażagħ fil-vjaġġ tagħhom tul il-ħajja. Telna l-importanza tad-data tas-26 ta' Marzu biex jiġi deċiż propju l-futur taż-żgħażagħ. Tul din l-attività tkellem ukoll is-Segretarju Ġenerali tal-Unjon Internazzjonali taż-Żgħażagħ Soċjalisti Bruno Goncalves fejn irrimarka wkoll kif din l-elezzjoni ġenerali żgħażagħ ta' 16 sena issa jistgħu jivvutaw sabiex isemmaw leħinhom riżultat tal-liġi progressiva li għadda Gvern Laburista.